F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera ta' tajba, minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Sister Ramona Privitelli. Sister Ramona għamlet il-professjoni perpetwa mas-sorijiet tal-karità ftit tal-ġimgħat ilu. Ramona tirrakkonta kif għexet adolescenza u żożija tipika. Spiss kont tara tiddeverti ma' sħaba, ġampula u wara tikoll il-pastizzi għand is-serkin, però minn dejjem brida kbira biex tgħin lil ħaddieħor. Wara esperjenza ta' volontarjat fl-Afrika, Sister Ramona konfermat li l-mixja tal-futur tagħha għandha tkun il-mixja reliġjuża. Niltaqgħu ma' Sister Ramona minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Is-sena ta' tajba u nilqakom għal prime time ħaniftaħ il-ġimgħa ma' Sister Ramona Privitelli. Hello, Sister Ramona. Kif Is-sena ta' tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istennija tiegħek. Tista' takkomoda ruħek. Jiena biex inqajmek naqa' nostalġija taż-żożija. Nickelback. Daqqejtlek il-Nickelback biex żgur nibdew b'burdata tajba. Tradizzjoni ta' prime time hija li dejjem nirreġistra l-mistednin. Tajjeb. Isem ukun jom? Ramona Privitelli. Ramona Privitelli. Data ta' twelit? 2 ta' Ġunju ta' 1985. Mela tampari. Naqri xieħ minnek jien. Ma nidħlux fid-dettal ta' dak. Fejn intim wilda? Jiena trabbejt ħal-Tarxin. Ħal-Tarxin? Mam dal-Birgu, importanti li nsemmija. Ġerbija, mela ħan nizzelu kol jiena tajjeb. Residenti? Il-Gudja. Il-Gudja. Professjoni? Infermiera. Infermiera. Sister Ramona, l-lum għal-program Prime Time ħanużaw dak l-apparat teknoloġiku ħafna li nużawh. Hekk kultant meta jkolli mistidna speċjali ħafna nużaw dan l-apparat. Dak imqabbad mal-screens tagħna u kull darba li tafas buttuna ħajitlaq filmat li dal-filmat ħajtellanna kliem. Kliem li għandhom ħafna tifsira għalik, però la darba naraw il-kelma mbagħad nixtieqek li tikkummentali u tirrakkuntali. Nafsu l-ewwel buttuna? Mela, ħanafas tan-nofs. Tan-nofs? Stazzjoni Roma Termini. Xi tfisser għalik? Tfisser ħafna memorji għaliex l-ewwel esperjenza tiegħi f'din is-soup kitchen, hemmhekk hemm soup kitchen, mmexxija mill-Caritas, kelli 15-il sena, kont form 4 u s-sorijiet kienu organizzaw esperjenza ta' volontarjat. Jiena ma morċ għall-esperjenza ta' volontarjat, to be honest, għax taqt insifer l-ewwel darba f'ħajti. Avventura. Avventura ma' tfajli oħra u morna. Imma hemmhekk ta' 15 ikkonfermajt li jiena nixtieq insir nurse li bil-professjoni futura tiegħi nixtieq ngħin il-ħaddieħor. Eventually meta għadda żmien illum soru tal-Karità, issa qegħdin intellaw iż-żgħażagħ fl-istess soup kitchen tal-Caritas biex jagħmlu esperjenza fi żmien New Year. Iġifieri minn hawn ftit tal-ġranet oħra. Sister Ramona, fl-adolescenza fiż-żożija tiegħek, minn dejjem kont tistaqsi mistoqsija li kien nifsek relatata mal-kuntentizza. Ejwa, dejjem kont ngħid kelli 16. Jekk fil-ħajja biex tkun kuntenta għandek x'tiżżewweġ bil-fors. Jew hemm toroq oħrajn. Dak iż-żmien kont diġà tħoss li ħassir soru jew le? Le, ma ġast il-mistoqsijiet kelli ma li nsir soru le ta' 16 le. Kif tiddeskrivi ż-żożija tiegħek? Żożija normali, ġifieri noħroġ ma' sħabi, nistudja,
mux li ma tantx kont inħobb ħafna nistudja jiena, ġifieri, imma kont Imma li kien nistudja. ikun hemm bżonn kont tagħmlu. Eżatt. Mhux l-ewwel darba kont mur ġampula wara t-serkin. Eżatt, konna morru Relazzjonijiet ġampula. kellek, Sister Ramona? Kelli, ħri. U thanks għal relazzjonijiet ukoll enuni biex inkompli nifhem dak li jiena imsejħa għalih. Għaliex għalkemm kont kuntenta fir-relazzjonijiet li kelli, għaliex inti meta toħroġ ma' bniedem ikun joġbok u anke l-karattru ikun okej. Imma xorta ma kontx inkun komda, kien hemm xi ħaġa li bħal vojt li ma kienx qed jintela. Tirrakkonta kif fi żmien il-partying, fi żmien iż-żożija meta kont tmur il-kunvent tas-sorijiet, ma kienx ikollok ħabtit titla'. Eżatt. Aħna wara l-esperjenza ta' Soup Kitchen ta' Ruma, bqajna nagħmlu is-sister bqgħet tagħmlilna xi laqat u jiena sirt ħbib ma' xi sorijiet u hekk. Meta mmur, ġifieri ma kontx imur meta kont imur just visit, ġifieri ma kienx ikun hemm mumenti ta' talb jew hekk, ma kontx inkun irid nitlaq. Kont inħoss ċerta paċi li ma stajtx niddiskrivih. Kienet xi ħaġa ovvjament ma stajtx nifhem u anke wkoll il-biża' li kont qed ma xtaqx nara wkoll dil ħaġa. Kienet beżżek il-ħajja ta' sor kienet beżżek. Ejwa, ma kontx naf għalkemm kont naf l-istorijiet, imma jien kont nimmaġina li ħanitlef dak kollu li għandi fil-ħajja tiegħi. Il-familja tiegħek reliġjużi ħafna, Sister Ramona. Fem, normali, u familja tradizzjonali, rajt imorru l-Quddis il-ħadd, għandi l-familja min-naħa tal-papa involuta ħafna fil-festa ta' San Lawrenz. Kemm qegħdin aħwa? Qegħdin jiena għandi hija l-kbir u oħti żejra. Il-mama qalt li meta kont żejra inti fejn kont poġġik kont toqgħod. Ejva, vera. Kont kwieta ħafna? Kont kwieta. Oħti l-kontrarju tiegħi, għax int wildeti Masru Trabil, imma jiena il-mami tirrakkonta li meta kont norqod, meta kont baby, kienet tiġi tara biex tara dni xħajja, għax ma kontx inqum. Tħoss in-nifs. Ma kontx inqum. Whether fried, baked or grilled, Fior di Vita bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fior di Vita. If it's bacon, it's Fior di Vita. Sister Ramona, wasal il-ħin biex nafsu buttun oħra. Mela, ħana fasla ewwel waħda. Afrika. Inti mort l-Afrika? Ijwa, mort l-Etjopja. Volontarjat? Volontarjat, il-għaliex fit-2011 ħassejt sejħa kbira ġofija li għandi nagħmel esperjenza qawwija ta' volontarjat. Lil ta' darb tgħid id-dejjaq tgħidilhom. Ijwa, għaliex kont naf li jinkwetaw u jiena bdejt infittex. Kienu jinkwetaw għax l-Afrika għax il-bot. Eżatt, u jien biex ma nġelhomx jinkwetaw. Kont qed infittex post li mhux l-Afrika. Imma il-mulej ridni l-Afrika, ridni l-Etjopja, għax ma sibt imkien iktar. Mortu grupp żgħażagħ? Konna grupp ta' 10, morna għand is-Sorita Madre Teresa, tlajna mal-Patri Ġiżwiti. Morna għand is-Sorita Madre Teresa ngħinu fil-klinik tagħhom hemmhekk. Prattikament huma jilqgħu nies li jkunu qegħdin imutu, flok imutu barra, mutu b'dinjità ġewwa. Hemm min jifruq ukoll. Kif wasaltu, iddeskrivewlkom u tawkom l-istruzzjonijiet se servu għal breakfast l-għada. Ma stajx taf tibki. Kienet jibsa. Kien il-fader għalinna li ħanservu it-tilqit tal-ikel tal-ajruplani. U dak li anke sa semmija jaqbadni ġismi xewk. U vera kpejt kemm jiena kemm l-oħrajn, ġifieri vera impressjonajt ruħi anki l-għada meta l-ewwel darba qabbadni l-bart. Qed nagħti dal-ikel li ma letteralment ġifieri tara jew nofs ħobża. Letteralment, ġifieri. L-Afrika inti konfermajt li trid il-futur tiegħek mixija reliġjuża. U fil-fatt li l-Patri Ġiżwita poġġejtlu domanda diretta. Ekku. X'saqsejtu? Saqsejtu imma li tarani ta' soru għax jiena ma stajtx nimmaġinani jien kif ħankun soru. Imma l-Etjopja hemmhekk tatni risposta il-launch hekk li hemmhekk prattikament jien ma kelli xejn is-securities tiegħi ma kinux miegħi, il-familja tiegħi ma kinux miegħi. Jiena nħobb ħafna t-teknoloġija, ġifieri orajt kelli l-mobile imma ma kienx jaqbad ġifieri għal xejn. U għall-ewwel darba f'ħajti dak il-vojt li kont qed inħoss ġo fija intela. U qed jiena hekk nixtieq ngħix ħajti għal ħadd ieħor permezz ta' Alla, flimkien ma' Alla, għaliex aħna kellna momenti ta' talb,
Kif wasalt lura mill-ewwel bdejt dak li sejaħ il-postulandat. Postulandat. Postulandat, il-kelma teknika ma tajba. Il-postulandat, x'ikun il-postulandat, Sister Ramona? Mela, postulandat huwa fażi huwa żmien tuħu sena bej wieħed u ieħor fejn inti tibqa' jiena fil-kasej bqajt imur għax-xogħol, bqajt imur l-isptar, imma flok imur id-dar għand il-ġenituri tiegħi kont imur il-kunvent biex nibda nara l-ħajja tal-komunità toċċalija. Ovvjament huma l-ewwel esperjenza. U flimkien fl-istess ħin ikun hemm momenti ta' formazzjoni. Tibda ssir taf naqra s-sorijiet tal-karità min huma, ir-relazzjoni mal-Alla. Inta d-dar mill-ewwel qedtilhom kif ġejt mill-Afrika. Kważi, juwa, jiena ġejt mill-Etjopja fl-aħħar ta' Wissu f'Ottubru qedtilhom għax jiena ħafna drabi. Ife, ma kienx faċli għal-bidu, għax da l-ebda ġenitur jew aħwa ma jimmaġinaw oħtom, għal-menu tiegħi fil-kastijaj, ma immaġinawnix li jiena ħankun soru. Però l-aħwa mill-ewwel tawk is-support komplet. Iva, le, ħuti qalu li jekk dak huwa li tixtieq, aħna dak li nixtiequ. U eventwalment il-ġenituri wkoll. Iva, le, għal-bidu ovvjament ma kienx faċli, ma le s-salum kuntenti l-lum il-ġurnata, ħafna happy. Ħammurru għal waqfa żejra ta' reklami, kif niġu lura ħankomplu nafsu l-bottuni u rrid nisma' għad-dettalji kollha meta tawk il-libsa l-ewwel darba. Xi ħsibijiet għaddew minn moħħok. Ħammurru għal waqfa żejra ta' reklami. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. There's more to love at Matalan. Your event made perfect with Camilleri Catering. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura għal-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Sister Ramona Privitelli ftit tal-ġimgħatilu għamlet il-professjoni perpetwa mas-sorijiet tal-karità. Tkellimna dwar l-adolescenza tagħha l-ewwel esperjenzi ta' volontarjat, iż-żożija tipika tagħha li mhux l-ewwel darba kienu jaraw ġampula, kif ukoll tkellimna dwar il-fatt li meta kienet l-Afrika Sister Ramona konfermat li trid il-futur tagħha futur reliġjuż. Qed nużaw dak l-apparat sofistikat li ma ħanafsu. L-aħħar waħda, it-tielet. Tlaqna. Jeans. Meta kont tiżar dejjem bil-jeans? Dejjem bil-jeans jiena. Fost il-ġimgħa speċjalment, mit-tnejn sas-sib dejjem bil-jeans kont tarani. Meta bdejt il-mixja tiegħek reliġjuża, il-fatt li ma tistax teqpa' tilbes ħwejjeġ li kull wieħed waħda minnha jilbes, però mbagħad ovvjament trid tibda tilbes il-ħwejjeġ reliġjużi. Kien jinkwetak, kont taħseb fuq il-fatt? Meta bdejt in-novizzjat, aħna nibqgħu nilbsu ħwejjeġ normali, imma bid-differenza li nilbsu id-dublett. Ma kontx waħda li tħobbu d-dublett? Le, ġost is-sibt fil-għaxija kont nilbes id-dublett u daqshekk. Allura dik kien wieħed mill-inkwitt tiegħi għax kont ngħid issa jiena kif ħanidra d-dublett. Insomma, biex ma nħossniex fidila, xtrajt dbilet biss tal-jeans. Biex almenu. Biex inkompli fil-linja tiegħi. Mbagħad meta ovvjament wara n-novizzjat beda joqrob biex itun il-libsa, ovvjament kien hemm ċerimonja ġewwa Malta, insomma, speċjalment biex nilbeż il-velu. U meta tawk il-libsa l-ewwel darba Malta kont jew Ruma? Malta kont. Wara s-sentej tan-novizzjat ġejt Malta fil-21 ta' Settembru ta' 2013 kien hemm qudiesa u tawn il-libsa. Meta lbist il-libsa l-ewwel darba u ħarist fil-mera x'beda dejjem ir-rasek? Dakinhar ta' ċerimonja kienet l-isbaħ mument ta' ħajti, jiġifieri kont isni l-ġenna. Hemm inti tippruvah qabel ovvjament. Meta poġġejt il-velu u ħarist lej il-mera, l-ewwel persuna li rajt fil-mera kienet ommi. Għaxet min jaf se tgħid kif tarani bil-velu. Infatti l-familja tiegħi ma tarawni bil-libsa ta' soru, għax inti filli toħroġ normali, fil-imbagħad tmur fis-sakristija tilbes u toħroġ ta' soru. Bdew jikbu mhux il-familja tiegħi biss, ġifieri kulħadd. Ħassejt nistramb ovvjament. Imma mbagħad aħna l-fondatriċi tiegħi tgħid meta l-mulej jrid xi ħaġa minnek, ħajtik dak kollu li għandu bżonn, li għandek bżonn. U vera, għax meta poġġejtu frasi fil-21 ta' Settembru daqs li kieku kien għandi dejjem. Sister Ramona, fadlinna ħin biex nafsu l-aħħar buttuna. Għandna ċans nafsu buttun oħra. Li ma ħatafa sterġa'? Tan-nofs, għax int tan-nofs, allura ħanerġa' nafas tan-nofs. Fustanija, tlaqna. Ejwa. Avicii. Il-mużika ta' Avicii tikbur data tajba. Ejwi. Għaliex toġbok daqshekk? Jiena nħobb ħafna l-beat. U l-mużika ta' Avicii, il-beat ta' Avicii joġobni ħafna, fatti fil-karozza, jekk nisma' xi diska, hekk laħan niftħilha naqra. Irid niftakar li jiena soru issa, Jista' jkun li jekk inkun dejk fil-lajt u jkun għaddejja xi diska ta' Avicii fuq ir-radio nsibek tkanta. Ejwa, eżatt. Tintefa' tkanta ma' Avicii. Issa jien biex nara kemm inti fan kbira ta' Avicii, għandi naqa' quiz żejra lik, sfida żejra. Ħansemmek naqra diska ta' Avicii u tridu naraw aktar fiex u forsi jekk tiftakar xi simha wkoll. Nipprova. Tlaqna? Ejja ħan nisimgħu l-ewwel waħda. Ara tlaqna. Waiting for your love. Dikki, Waiting for your love. Dik kienet l-ewwel waħda, s'issa il-punti kollha ġewwa, fadlilna tnejn oħra, ejja ħanaraw it-tieni waħda. Limi. Dejjem ma tistax ma Hey brother. Hey brother, it-tieni waħda fuqha wkoll, it-tielet u l-aħħar waħda. Denied. Proset, najt ukoll. Sister Ramona, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera ħadd gost insir nafek iktar, però iktar vera ħadd gost nisma' dwar il-mixja hekk reliġjuża tiegħek kif ukoll il-mixja li tant qiegħda tgħin nies. Żgur li l-mod kif titkellem u l-informazzjoni li qed tgħadda ħadd tispira ħafna żgħażagħ hemm barra sabiex isegwu dak li qiegħda tagħmel inti u jagħmlu ħafna ġid. Grazzi. Għandi ftit rigali żgħar għalik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fjor di Vita li għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobon differenti li fil-kċina
żgur se jgħinek biex tikkrea dawk il-platti interessanti għax tikkombinhom ma' ingredienti oħra. Biex talaq il-ġurnata grazzi għal jogiti għalik għandna selezzjoni differenti ta' tejiet mill-iktar naturali kif ukoll grazzi għal Nemnem Candles għalik għandna xemat mill-isbaħ li żgur ser jagħmlu atmosfera mill-isbaħ kemm fil-kamra tiegħek kif ukoll il-kunvent issa li ġej żmien il-miliet. M'hemmx isbaħ milli nkunu f'din l-atmosfera sabiħa u ġvera. Grazzi ħafna u l-komplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina ProPlan għalikom li għandhom klieb u tagħtes id-dar irridu naraw ritratti tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema tal-miliet. Tibatuhom li permezz ta' Facebook jew nkella Instagram u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Purina jista' joħroġkom rebbieħa. Jien nixtieqkom il-kumplament tas-sera tat-tajba, ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u niltaqgħu għada. Għada interessanti ħafna prime time titilfuħx, mhux se niżvelalkom minn ser kun il-mistieden tiegħi, però ngħidilkom biss li huwa importanti ħafna li jsegwuna l-irġiel, it-telespettaturi irġiel. Issa li wasalna fl-aħħar tax-xahar ta' Novembru, Movember u għax-xahar dwar l-arfin tas-saħħa tal-irġiel ser ikun iddedikat għalhekk il-programm għada. Niltaqgħu għada. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collioure Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.